Iktar minn 48 siegħa wara Net News żvela li Owen Gallia se jċċaqla minn kap tal-aħbarijiet tal-Istazzjon Laburista għal Web Manager tal-Istazzjon Nazzjonali l-Gvern u laqqas il-PBS ma ċaħdu din l-aħbar. Fil-jiem li ġejjin il-kap tal-aħbarijiet tal-Midja tal-Partit Laburista Owen Gallia mistenni ħalli One News u jerġa' jmur fil-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Istazzjon Nazzjonali TVM biex jikkontrolla u jmexxi l-kontenut kollu fuq il-website ta' TVM. Il-pjan ta' tmexxija tal-PBS u Kastilja u li fi żmien sena oħra Owen Gallia jieħu post Reno Buġejja bħala kap tal-aħbarijiet tal-PBS. Buġejja li kien negozja pakkett finanzjarju ta' madwar 70,000 euro fis-sena kellu jirtira mill-PBS f'dawn il-jiem, iżda jidher li ntalab minn Kastilja biex jibqa' sena oħra sakemm ikun aċċertat li jistab persuna oħra tal-qalba li jkompli jikkontrolla l-aħbarijiet kollha li jixxandru fuq TVM. f'tvm.com.mt, Radio Malta u Magic Malta. Ġurnalisti mill-Midja Laburista qalu li jinsabu sodisfatti li Owen Gallia se jħalli One News minħabba l-istil ta' tmexxija tiegħu gerrex u urta ħafna ħaddiema. Fl-aħħar xahrejn madwar 5 ġurnalisti mill-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Midja Laburista irriżenjaw. Iżda jekk il-ġurnalisti tal-One laqgħu din l-aħbar b'sodisfazzjon mhux l-istess jista' jingħad għal kollegi f'TVM. Fil-fatt Net News informat li l-Midja ta' Gallia urtat lil numru ta' ġurnalisti mod partikolari għal mod kif se jidħol bħala Web Services Manager. Dan għaliex kien hemm numru ta' ġurnalisti li kienu wrew interess u applikaw għal din il-pożizzjoni biex issa saru jafu li kollu għal xejn għax il-post diġà ingħata. Ta' min jgħid li dan hu ritorn għal Owen Gallia fil-PBS. Fil-fatt ftit wara l-elezzjoni tal-2013 u ddaħħal fil-PBS propju biex joħsib il-kontenut online. Iżda f'Settembru tal-2017 u ħalla l-Istazzjon Nazzjonali biex jieħu l-kariga ta' kap tal-aħbarijiet ta' One. Ftit ta' xhur ilu Owen Gallia nħatar ukoll fil-bord tad-disinji tal-bolol ma' Norma Saliba, Clint Bajada u Clifford Gallia.